Fl-ewwel jum tas-sena, 45 persuna ċemplu fuq in-numru 179 għaliex ħassewhom weħidhom esperjenzaw problemi fir-relazzjonijiet jew saħansitra kienu qed jikkontemplaw suwiċidju. One News iżżar iċ-ċentru fejn jidħlu dawn it-telefonati, fejn ġie infurmat li f'dawn il-ġranet ta' festi daħlu medja ta' 50 telefonata kuljum. Svetlana Buttigieg, il-manager tas-servizzi tal-179, spjegat li fi żmien il-festi ġiet innutata żieda fin-nies li ċemplu minħabba solitudni, sfidi ta' saħħa mentali u problemi fir-relazzjonijiet. Naraw li fi żmien il-festi jiżdiedu ħafna it-telefonati relatati ma' solitudni. Pereżempju sal-bieraħ stess kont qed nara t-tip ta' telefonati li kellna ħafna anzjani li ċemplu jgħidulek pereżempju mal-mara s-soltu bħal da żmien kont nagħmel dawn l-affarijiet, konna norganizzaw xi ikla l-familja, konna noħorġu, jiġifieri naħseb ċemplunna ħafna persuni li tilfu li xi ħadd tażiż għalihom u jkollhom nostalġija għal dak iż-żmien meta jkunu jqattaw iż-żminijiet tal-festi flimkien. Fost it-telefonati li jidħlu hemm dawk li taw każijiet ta' violenza domestika. Mill-miliet tal-ewwel tas-sena kien hemm aktar minn 20 każ ta' violenza domestika, filwaqt li fl-ewwel tas-sena kien hemm 3 każijiet ta' violenza domestika. Hawnhekk l-operaturi tal-179 mill-ewwel iħeġġu biex isir rapport lill-pulizija u minn hemmhekk isir kuntatt ma' dawk imsejħa risk assessors fih dan l-appoġġ li jevalwaw każijiet ta' din in-natura għand il-pulizija. Il-leader ta' Risk Assessors fih dan l-appoġġ, Carol Ellul, spjegat li l-vittmi f'dawn il-każijiet jibqgħu jiġu segwiti anki wara li jmorru d-depo u jiġu offruti l-għajnuna meħtieġa mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali, l-FSWS, speċjalment f'każijiet li jinvolvu tfal. Wara li nkunu smajna l-vittma u rajna x'ġara u risk assessment sar, nibdew insaqsuha fuq is-servizzi, ngħidu l għandix bżonn shelter accommodation biex tkun sikura, jekk għandix bżonn legal aid dak nofruh ukoll. U naraw flimkien x'għandha bżonn il-vittma. Minn hemmhekk imbagħad nagħtu risk assessment lill-pulizija u hemmhekk jieħdu deċiżjonijiet x'għandu jsir. L-aktar każijiet delikati li jitlu għand il-179 huma ta' persuni li jkunu qed jikkontemplaw suwiċidju. Hawnhekk ġie spjegat li l-operaturi huma mħarġa post tal-każijiet sensittivi bħal dawn ta' ħajja jew mewt. Nifmu li dak ma jkunx il-ħin illi tara eżattament għalfejn il-persuna għandha dawn il-ħsibijiet, imma dak il-ħin naraw li l-emerġenza tkun li aħna nilħqu lill-persuna f'mument opportun. Qabel ma jkun tard wisq, niġbru d-dettalji kemm jista' jkun nibqgħu mal-persuna fuq it-telefon u ngħidu għall-assistenza naħdmu tajjeb ħafna mas-servizzi tal-112 fejn is-servizzi tal-emerġenza wkoll jaħdmu jitfit magħna biex nilħqu lill-persuna qabel ma tagħmel xi għadd. L-appellu biex kull min iħossu waħdu jew jinsab għaddej minn żmien qiebes iċempel lil-179 u jiftaħ qalbu għaliex ħafna drabi persuni li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli ikollhom bżonn widna lesta biex tismagħhom biex iħossuhom xi ftit aħjar.